Inselmilkom u nistedinkom għal 146 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Jidher ċar illi it-tema ta' 23 ħatta matul is-sena hija l-korrezzjoni fraterna. Ir-responsabilità kbira li għandhom dawk li jmexxu, li jikkoreġu lil dawk li huma taħtom u l-importanza fil-komunità nisranija illi nikkoreġu lil xulxin. Ta' background għal-Vanġelu u għal-klim ta' Ġesu, il-Knisja tatina silta mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Eżekjel bħala profeta bil-kelma talla fuq fommu jiġi kważi mwissi biex ma jinsiex iwissi lil dawk illi qed jagħmlu il-ħażen. Anzi, il-mulej jfakru illi responsabilità tagħhom hija tiegħu u jonqos b'mod serju jekk ma jwiddibx lil midneb. In-neċessità li l-profeta jikkoreġi u anki jekk il-kelma tiegħu tiġi rifjutata, il-qadi ta' dmir tiegħu li jikkoreġi tagħtih is-salvazzjoni. Fil-Vanġelu meħud dejjem minn San Mattew din is-sena, Ġesu jfakkar anki lill-apostli fin-neċessità tal-korrezzjoni fraterna. Dak li huwa ħażin ma nistgħux nisktu fuqna u bħala nsara u l-aktar dawk li jmexxu ma jistgħux bil-qalb kollha b'ġentilezza u bi ħniena kbira u modrija jikkoreġu lil dawk li jiżbaljaw. Fil-Knisja ħatmu fuq ħadd u ħatmu perfett u għalhekk almenu skont u fid-dawl tal-kelmiet ta' Ġesu huwa neċessarju illi nikkoreġu lil xulxin. Kemm hija sabiħa meta aħna jkollna l-grazzja tal-umiltà mhux biss fir-responsabilità tagħna illi nwissu u nigwidaw lil xulxin, imma wkoll u forsi anki fuq kollox għalina fil-maġġoranza in-neċessità illi nisimgħu kelma fraterna ta' korrezzjoni. Hemm is-salvazzjoni ta' ruħna fin-nofs u għalhekk huwa neċessarju illi aħna b'umiltà kbira fejn hemm bżonn nilqgħu il-korrezzjoni ta' dawk li huma maħturin mill-Ispirtu Santu biex imexxuna. Jalla l-mulej jagħtina l-grazzja tal-umiltà, jalla jagħtina l-grazzja illi nilqgħu korrezzjoni u fejn neċessarju bil-kelma u fuq kollox bl-eżempju nagħtu korrezzjoni. Imbagħad iva, kif jgħidilna Ġesu, meta nkunu flimkien u jkun f'nofsna u jilqa' kull talba li aħna nagħmlu. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.